tħabbar li bdiet investigazzjoni dwar l-allegazzjonijiet ta' korruzzjoni fil-konfront ta' Alfred Mifsud li l-gvern ta' Joseph Muscat qal li se jaħtru bħala gvernatur tal-Bank Ċentrali fl-ewwel ta' Lulju li ġej. Skont artiklu fil-Gazzetta Times of Malta, kelliem mal-Ministeru tal-Finanzi qal li se jkunu qed jaraw x'inhuma eżatt dawn l-allegazzjonijiet ta' korruzzjoni fil-konfront ta' Alfred Mifsud. Dwar dan, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal li dawn it-tip ta' allegazzjonijiet huma xokkanti. Għalija huwa xokkanti li ftit jiem biss qabel jinbidel il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, insiru nafu li l-persuna li se ssir Gvernatur ġdid tal-Bank Ċentrali hemm allegazzjonijiet serji ħafna ta' korruzzjoni fil-konfront tiegħu. L-allegazzjonijiet ta' korruzzjoni fil-konfront ta' Alfred Mifsud ġew svelati mill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia il-ġimgħa li għadda, meta allegat li negozjant ewlieni kien jieħu flus kontanti d-dar ta' Alfred Mifsud meta dan kien chairman tal-Mid-Med Bank fi żmien Gvern Laburista. Dan il-każ saħansitra tqajjem fil-Parlament mid-Deputat Nazzjonalista Kristi De Bono. Fuq din, we can't get it wrong again this time round. The stakes are too high u ċert li l-Ministru ċert u kulħadd li qed isegwina jafu li l-spotlight fis-settur ta' servizzi finanzjarji bħalissa iva qiegħda wkoll fuq Malta. Min-naħa tiegħu Simon Busuttil staqsa jekk fid-dawl ta' dawn l-allegazzjonijiet serji il-Gvern u se jibqa' għaddej bin-nomina ta' Mifsud li għandu jinħatar Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' pajjiżna. Jekk għandek persuna illi se ssir fi ftit jiem oħra Gvernatur tal-Bank Ċentrali, dawn ser jibqgħu għaddejjin? Il-Gvern ma jagħmilx stqarrija pubblika fuq xi ħaġa bħal din? L-allegazzjoni hi li flus kontanti kienu jitpoġġew f'envelopes kbar u jittieħdu d-dar ta' Alfred Mifsud f'Ħalbalzan minn negozjant innifsu. L-allegazzjonijiet jgħidu li għand Mifsud ittieħdu 3 envelopes li kull wieħed kellu 50,000 lira Maltin, total ta' 350,000 euro. Il-negozjant in kwistjoni kien ir-rappreżentant ta' Malta għall-kumpanija Amerikana East Point li kienet ingaġġata biex tinstalla software ġdid fis-sistema bankarja tal-bank li tiegħu kien chairman Alfred Mifsud.